Wara l-laqgħa sabiħa fil-Junior College u fl-Università, issa kien imiss li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iżur l-istudenti tal-MCAST, studenti li qed jirċievu l-istudji tagħhom grazzi għal viżjoni li kellu l-Partit Nazzjonalista biex fetaħ kulleġġ ta' dan il-livell. Aħna nemmnu li l-investiment ma jista' jieqaf qatt. Irridu ma ninvestu wkoll mhux biss fil-binjiet, inkomplu ninvestu fil-allima tagħna, fl-edukaturi kollha tagħna, nkomplu ninvestu fl-istudenti tagħna fid-diversi inċentivi u forom oħra tajnuna li aħna għandna preparat propju fil-programm elettorali tagħna. Mal-istudenti tal-MCAST Bernard Grech seta' jispjega l-viżjoni tiegħu għal Malta u waħda li fiċ-ċentru tagħha hemm dawn iż-żgħażagħ hekk kif il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jibni l-ekonomija fuq 10 setturi ekonomiċi ġodda permezz ta' investiment ta' biljun euro. Dan l-istess kif kien għamel fil-passat meta permezz tal-MCAST u s-setturi tal-manutenzjoni fl-ajruplani u setturi finanzjari bena ekonomija li trendi u tħalli pangi b'saħħithom. Irridu nkomplu ninvestu aħna qegħdin ngħidu rridu nagħmlu skola speċjalizzata kull sena biex ngħinu wkoll mhux biss fi korsijiet ġodda imma l-industri li jridu nibnu bħala gvern alternattiv l-10 setturi ekonomiċi ġodda. Se nagħmlu wkoll hekk fawdex fih nagħmlu MCAST ġdid għaliex irridu li l-istudenti jawċin ikollhom l-opportunità li l-istess trattament li għandhom hawnhekk, l-istess opportunitajiet li għandhom hawnhekk jagħmluh ukoll fawdex. Għalina l-istudenti jawċin mhumiex tat-tieni klassi. Kienu diversi dawk li faħru l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li se jżid l-Students Maintenance Grants b'25%, però b'mod partikolari intlaqat tajjeb ħafna l-proposta li jiżdied b'25% addizzjonali l-istipendju tal-istudenti li jwettqu volontarjat ma' xi organizzazzjoni volontarja reġistrata bħala rikonoxximent għal kontribut tagħhom lis-soċjetà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fil-proposta tal-voucher ta' 500 euro l-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena li vjaġġar sportiv jew kulturali ħalli jwessaw il-perspettiva sportiva u kulturali tagħhom biex imbagħad jirritornaw lura f'pajjiżna biex jibnu l-futur tagħhom. Intant fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed MCAST ġdid f'Għawdex, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif ser ikun qiegħed jaħdem biex ħadd ma jibqa' lura. Mhux iż-żgħażagħ biss li jkomplu jistudjaw li dak ħankun qegħdin nkomplu nimbuttaw biex ikomplu jitħarġu javvanzaw, imma wkoll dawk iż-żgħażagħ li sal-lum għadhom qegħdin jintilfu fix-xibka mix-xibka edukattiva. Għad għandna early school leaver rate b'saħħitha ħafna f'dal pajjiż, kbira ħafna, li allura jfisser li għadna qed nagħmlu xi ħaġa ħażina f'din id-direzzjoni. Din ma ngħidx li hija torta gvern jew ieħor, hija nkunu tajbin u korretti ma' nafusna, nuqqasijiet jistgħu jseħħu dejjem, żgur però li dak gvern m'għamilx biżejjed, l-importanti imma li ma niftaħrux biċ-ċifri u ninjoraw dawk li qegħdin jintilfu. Rridu nibqgħu naħdmu biex kull student ikollu opportunità jekk irid jibqa' mixi l qudiem. Però hija nifhmu wkoll illi mhux kulħadd huwa magħmul biex ikun akademiku, mhux kulħadd huwa magħmul biex isir professjonist, anzi, għandna bżonn ukoll persuni li jaħdmu fi snajja, li jaħdmu bl-idejn, li jagħmlu wkoll xogħlijiet oħra ta' kreattività wkoll ta' arti, u għalhekk huwa importanti nkomplu nagħtu għarfien u wkoll unur li dawn ix-xogħlijiet. Għal din iż-żjara fl-MCAST Bernard Grech kien akkumpanjat minn Anne-Marie Grech, mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, kif ukoll diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista.